Saħħa ġibta, xkultat iserċu t-sejdu li kif inti f'saħħtek daqshekk. Jiena normali bħal inti normali inti. Ġifieri jekk tagħmel li ngħidlek jiena b'sitt sena ħadd iġib ħali, ma tixtaq ta' qalbek. Jiena li nitrenja minn 16 sena, missieri kien fir-raba kont ngħid u kont narfa l-ġebel u kont nitrenja. Fil-fatt dawn ġbit ta' karozzi u trakkiet u hekk minn 44 lim bdejt ittifhem. Illum għaddi 75, ġifieri loqgħod attent x'nagħmel mhux ħanibqa' ngħid għalfa dak il-weight kollha, imma nagħmel ċertu training lill-persuna tiegħi insomma mhux għażjiena fejn nista' jimpress saqjem tal-xin kollha. Fil-għodu kif inqum nagħmel bejn 10 u 15 minutes stretching indu immissi l-ponu ta' saqajja niġbed saqajja nervaturi x'kum ma nagħmel xekk ma saqasni b'xi. U bħala affarijiet ta' saħħa qabbili li trid, però waqt li nimxi jekk tolqod saqajja mhux imkien nkun ħanaqa' nervaturi tiegħi tara. Jiġifieri l-età tikkundizzjonat kif qal Dr. Muscat xi ftit. Kont nagħmel 600 sit-ups kull jum. 200, però crunching. Mhix li toqgħod tila u tinżel biex fotti darek, li qgħod hekk, allura darek jinqaras crunching. Nagħmel 200, imbagħad nagħmel 10 seconds u nistrinġi u hekk hawnhekk baqa' sod ħafna. Thanks God nikol tajjeb għax lieħu l-żejt tal-ħuta lieħu żing, lieħu tal-400, lieħu turmeric cellulumi u ginger, jifhem dak kuljum banana u larinġa lieħu ħafna u xorb xejn ħlief lumi maqsud. Ġiex lumijiet matul liter silma nasarhom u nixrob lilhom biss.